4 xhur wara li tnediet ir-riforma fit-trasport pubbliku, in-nuqqas ta' ippjenar ikompli joħroġ fil-beraħ. Matul il-jum ta' tnejn f'temp tipikament xitwi, il-passiġġiera kellhom jistennew il-karozzi tal-linja fil-venda l-antika madwar il-Funtana ta' Tritoni, għal Pittrap, Tajn u Inġenji u bla post fejn jistkennu. L-aħħar darba li ntużat il-venda ta' madwar il-Funtana ta' Tritoni kien f'Lulju li għadda lejlet li daħal fis-seħħ is-servizz il-ġdid tat trasport pubbliku. Mit-tnejn filgħodu erġajna lura għas-servizz l-antik b'uħud minn karozzi tal-linja mill-ġdid jużaw il-venda ta' madwar il-Funtana. Sitwazzjoni differenti mill-weda li jagħmel il-Ministru Ostingat fit-2 ta' Lulju waqt iċ-ċerimonja ta' tnedija li swiet ma' 80,000 euro. Naħseb li qegħdin indirizzaw ukoll il-difett estetiku li fuq l-qalba tal-belt Noblitana m'għandux ikun hemm garaxx kaotiku u perikolus kif kellna iżda spazju urban miftuħ illi jistiednek tidħol fil-belt meraviljuża tagħna. L-użu mill-ġdid taż-żona ħdejn il-Funtana beda jsir għaliex il-venda ġdida mhijiex iddisinjata biex tesa' aktar karozzi tal-linja. Minħabba l-5 bidla fir-rotot li se tidħol fis-seħħ il-ġimgħa d-dieħla se tintuża l-venda l-antika sakemm Transport Malta tlesti it-terminal, kif ikkonferma l-uffiċjal tal-Arriva Thomas Dimek waqt programm fuq l-RTK. Se jkun hemm xi basis sakemm jitlestew dawn il-bays, jkun hemm temporary bus stops, xi ħaġa għal żmien limitat ħafna sakemm l-awtorità tlesti t-terminal u tgħaddih. Il-poplu Malti ħallas 400,000 euro għal konsulenzi dwar ir-riforma fit-trasport pubbliku, inkluż għal rotot ġodda illi l-uffiċjal tal-Arriva isejjaħ uħud minnhom bħala mhux vijabbli. Il-mod kif ġie ddisinjat ir-rotot qed juri li ċertu rotot mhumiex vijabbli f'dak il-ħin allokat għalihom. Ġifieri kien hemm schedules illi daw ix-schedules ma kinux tajbin. Huwa reġa' għamela ċara illi ma kienx l-Arriva illi iddisinjat ir-rotot. Arriva ma tiddisinjax rotot. Nhar il-ġimgħa l-Parlament se jkun qed jivvota dwar mozzjoni tal-Oppożizzjoni illi titlob għar-responsabilità politika dwar l-effetti negattivi illi ħallit ir-riforma fuq il-konsumaturi Maltin.